Fi gvernijiet tal-passat konna ninsistu li l-ġid tal-pajis jitqassam mod demokratiku u ġust mal-poplu. Iżda llum il-ġurnata ninsabu f'sitwazzjoni fejn il-ġid qed jiġi kkonċentrat ant il-ftit. Din hija l-evalwazzjoni tal-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli li llum jokkupa l-kariga ta' Kummissarju Ewropew. Li konna akkwistajna f'pajjiżna kienet id-demokratizzazzjoni tal-ġid fil-pajjiż. Fej il-ġid tal-pajjiż kien imxerret għal kulħadd. Jena llum qed nara li dan qed jiġi konċentrat f'idej ftit nies. One News talab lill Prim Ministru biex jagħti reazzjoni għal din id-dikjarazzjoni, imma Lorenz Gonzi evita milli jagħmel referenza waħda l John Dalli u ġeb biss bir-riżultati pożittivi li skontu qed jikseb pajjiżna. John Dalli qal li l-ekonomija ta' Malta hemm mexxija minn ftit nies u rigawtu ftit nies minnha. X'inhuma l-kummenti tiegħek dwar dan inti? Naħseb ir-rapporti kollha tal-istatistika u tal-Unjoni Ewropea juru li għandna ekonomija li mixja l qudiem. Mitlub għat-tieni darba biex iwieġeb għal fema ta' John Dalli dwar kif il-ġid qed jitgawda biss minn ftit nies, Lorenz Gonzi reġa' njora d-domanda. Ma jinkwetakx dak li John Dalli imma? Fl-istess intervista John Dalli tkellem dwar kif ix-xandir nazzjonali ntuża f'kumplott skandalus fil-konfront tiegħu. Dalli semma lil Bondi u fissru bħala l-persuna ewlenija li mexxa kampanja kontrih, sempliċement għax kien kritiku lejn deċiżjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissarju Ewropew saħaq li hu ser jibqa' jikkritika meta jara li d-demokrazija qiegħda titnaqqar. Dan ser nibqa' nagħmlu anke jekk il-kritika turta lil ċertu persuni fit-tmexxija, temm jgħid John Dalli.